Il-Prim Ministru qed jibqa' jsabbat saqajh u jwebbes rasu dwar il-Prim Imħallef. Dan meta huwa evidenti li mhux jaċċetta l-istedina li għamillu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg sabiex iż-żewġ naħat tal-Kamra jiddiskutu il-ħatra tal-Prim Imħallef li għaliha hemm bżonn l-appoġġ taż-żewġ terzi. It-tlieta filgħodu Net News staqsal il-Prim Ministru meta se jkun qiegħed jiltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni. Għall-ewwel qabela injora għal kollox id-domanda li saritlu brabta ma' dan l-irwol tant kruċjali għal pajjiżna. Prim Ministru l-bieraħ, il-kollega staqsitek mistoqsija dwar meta se tkun qed tiltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni sabiex tiddiskuti il-kariga tal-Prim Imħallef. Se tkun qed tiltaqa' miegħu għandek data? Imbagħad mal-ġurnalisti baqa' jinsisti fuq l-isem tal-imħallef Consuelo Xerri Herrera. Irid jgħid iva jew le. Ħalli jekk hija iva nimxu mod, jekk hija le jista' jiġi diskuss alternattivi oħrajn. Roberta Bela sostna li jekk mhux se jkun hemm qbil fuq l-isem li proponaw, il-Gvern se jkun qiegħed iressaq in-nomina ta' Xerri Herrera fil-Parlament. Fi kliem sempliċi se jibqa' għaddej bħal gaffa meta jaf li jeħtieġ l-appoġġ taż-żewġ naħat tal-Kamra. Illi jgħid li iva jew le. Jekk se nibqgħu f'din is-sitwazzjoni, naturalment bħala Gvern se nkunu qegħdin irresqu imbagħad in-nomina tal-imħallef Xerri Herrera għad-deċiżjoni tal-Parlament. Ifimni ċarxat, se nkunu għedin irresqu il-nomina tal-imħallef Xerri Herrera għal-vot parlamentari. Mistoqsija l-aktar minn darba jekk hux se jkun qiegħed jaċċetta l-istedina tal-kap tal-Partit Nazzjonalista sabiex jiddiskuti, Roberta Bela baqa' jdur mal-lewża u jattakka b'mod partiġan. Ġer mhux taċċetta l-istedina li għamillek? Mhix kwistjoni li ma naċċettax l-istedina, kwistjoni li jiena għamilt żewġ laqat mal-kap tal-Oppożizzjoni ġewwa l-uffiċċju tiegħi. Ġew skambjati numru ta' itri. Apparti minn hekk il-Prim Ministru ħabbar li l-Prim Imħallef Market Kuti li bħalissa jokkupa dan l-irwol mistenni jirtira mill-pożizzjoni tiegħu propju l-erba' minħabba li jkun laħaq l-età u tenna li jkun ideali li jispiċċa propju l-erba' stess. Għada jirtira il-Prim Imħallef Market Kuti. Grazzi ħafna. Għada jirtira l-Prim Imħallef Market Kuti. Ma jista' jibqa' l-Kostituzzjoni. Mhux ideali li jibqa'. Kollox qed jindika li din il-ħatra mhix vera qed tingħata priorità mill-Prim Ministru minkejja l-urġenza ta' din is-sitwazzjoni, tant li minflok jiddialoga qabela qed ikompli jsabbat saqajh.